Koddej fil-kurutur, ħat kafe għara minnaw, kif sirt senjur. Pero f'dawk is-satej tal-PAC, mux għonet nitċajta ma' Joseph Muscat, mux għonet nitċajta ma' Keach Kembri. Jgħatem biex namel ġori u ħansaqsieħ. Il-nasi għaw nus najdu, bro, għasim donajt. Il-ħbib jgħadu l-ek Pac-Man jew. Għandi ċet bl-emoji ta' Pac-Man. Għax taħsib li t-prova l-attakka. Le, tinħosni meddet, men, dan-nazjonalisti t-għadilom attent. L-soluzzjoni għal-bidla titkun il-Partit Nazzjonalista. I'm gonna need your money once more, just $5. Pero ma taħsibx li l-Partit Nazzjonalista minn sentejn ilu law inbidet. Sentejn ilu law għaskont kellimni li. Li per esempio għan ridek iġi għawek u jgħajli isma Kersi de Bon ma mliċ ħazin, għalla ma tal-imtu xej juma. Inti kif toħsob fuq Kersi de Bon għamlet ħazin? Senna, kont għaddaħħan ġidda. Huwa diffiċli li tagħmel l-argument li jekk vera trid speċa tavvanza l-ħajja personali tiegħek toħroġ mal-PN. Mela, tlaqna?